Avviż li jipprioritizza il-bilanċ u r-rispett bejn dawk li jagħmlu użu mill-kosta tal-pajjiż. Hekk ġie deskritt il-ħsieb wara l-avviż li nħareġ minn Transport Malta fis-sigħat li għaddew brabta ma' regoli fuq opri tal-baħar li jkunu qed jospitaw dawk magħrufin l-aktar bħala boat parties. Dan l-avviż jirregolarizza il-mod li bih isiru dawn it-tip ta' ċelebrazzjonijiet fost l-oħrajn billi l-operatur u mitrub jafżal l-awtorità sa mill-inqas 24 siegħa qabel u jiġu ipprovduti l-kuntanti tal-persuni responsabbli. Iżda l-aktar importanti hu l-fatt li l-istess avviż jgħid li l-mużika trid tieqaf sal-11 ta' bil-lejl u jipprojbixxi t-testjar tas-sound f'portijiet u bajjiet. Għaldaqstant wara l-pubblikazzjoni tal-avviż, One News tkellem mal-Kaptan Fritz Farrugia li hu Harbour Master u responsabbli mid-Direttorat tal-Portijiet u l-Jottijiet f'ħdan Transport Malta. Fost l-oħrajn spjegalna x'wassal għal dan l-avviż. Dis-sena ħriġna notice avviż għall-baħħara ġdida, mhix ġdida per se għax ovvjament l-istess notice bl-istess informazzjoni, bl-istess kondizzjonijiet ħriġnija fl-2017 fejn bdejna nħarsu lej il-problemi u r-rapport li konna qed nirċievu fuq dawn it-tip ta' attività li jistgħu ovvjament idejqu n-nies u terzi persuni. Il-Kaptan Farrugia fil-fatt innota li lan tal-avviż legali ġdid u li jfakkar fil-proċeduri u jiċċara l-affarijiet lil dawk kollha li huma parti minn din l-attività kummerċjali. Bħala parti minn dan l-isforz Farrugia nota wkoll kif il-jiem li ġejjin se jkun qed jiltaqgħu l-operaturi biex l-avviż ikun spjegat lilhom bl-aħjar mod. Minn barra hekk l-infurzar tal-avviż hu xi ħaġa ċentrali. L-infurzar ħajkun preżenti, l-infurzar huwa preżenti binar, imma fejn proċedura li dajsa kummerċjali tapplika biex tagħmel dat tip ta' event, l-infurzar ħajkunu informati, ħajkunu parti mill-proċedura u fejn naraw hemm event li ħassir post, aktarx ħajkun hemm l-infurzar immur jiċċekkja biex jara li id-dettalji u l-kontenut u l-kundizzjonijiet li hemm fil-avviż jiġu qegħdin jirrispettati. Għalkemm l-avviż mirata l-opri tal-baħar li jkunu qed iwettqu attività kummerċjali, opri rikreattivi xorta huma obbligati li jirrispettaw l-ilta madwarhom fuq bażi legali. Kien għalhekk li Farrugia temm jappella għall-bilanċ. Irridu nirrispettaw il-lokal, irridu nirrispettaw in-nies tal-art, il-business jistgħu jibqgħu għaddejjin imma hemm bżonn issa ta' iktar responsabilità.